The Maltese government has declared that it will be holding a public inquiry to investigate the wider circumstances. The issue is not if a public inquiry is held, the issue is when a public inquiry will be held. Għaddew kważi 3 xhur minn meta l-Gvern wiegħed li kienet se tkun qed tibda inkjesta pubblika u indipendenti dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, inkjesta li sal-lum ħadd m'għandu idea meta se tibda. S'issa l-Gvern baqa' jinħebba wara l-famuż deadline iżda għalkemm saqsejna bosta drabi bqajna bla tweġiba min inħebba wara l-Prim Ministru u minn dawar id-diskors. Meta ħassir Ministru, meta tibda? La hemm il-konsultazzjoni tad-dejjem mal-Kunsill tal-Ewropa jiddependi fuq il-konsultazzjonijiet li jkunu għaddejjin mal-istess Kunsill tal-Ewropa. Mela, m'intix tweġibni l-mistoqsija. ċans ħalli nirrispondik. Tista' tagħti garanzija lill-poplu li mhux ħajaqbżu dawn it-3 xhur qabel ma tinfetaħ l-inkjesta? Jien nista' nagħti garanzija biss li mhux jsir xejn li jxekkel l-investigazzjonijiet. Għandkom data? Mela, nerġa' nirrepeti, il-Prim Ministru għamela l-pożizzjoni tiegħu ċara li qed jiddiskuti anke mal-Avukat Ġenerali l-implikazzjonijiet ta' inkjesta separata minn dawk li diġà għaddejjin. Data dwar l-inkjesta tal-indipendenti dwar it-tita. Ma għandi xejn żied minn żid ma dak li qal il-Prim Ministru. Data ġifieri għad m'hemmx. Jena ġanejtu xekk, ġifieri l-riżoluzzjoni tkellmet ċar dwar it-time frame. L-engagement aħna kommessi li dan isir sabiex wieħed isib soluzzjoni. Ġifieri aħna l-interess tagħna huwa li ma nagħmlu xejn li preġudika u xekk il-proċeduri kriminali nsabu għaddejjin kif ukoll l-investigations li huma għaddejjin. Għal darb'oħra provajna nistaqsu lill-Ministru Owen Bonnici għalfejn qed il-Gvern jibqa' jkaxkar saqajh biex jagħti data l-inkjesta ta' Daphne Caruana Galizia biex qed iżommkom. Il-bira l-Prim Ministru tkellem mod pjuttost ċar. Saħansitra konna diretti u semmejna deadline ta' 26 ta' Settembru. Iżda Owen Bonnici reġa' ġab skuża b'Muscat. Jiġifieri sa' 26 ta' Settembru li hija deadline se tkun bdiet. Il-Prim Ministru tkellem ċar il-bira ġifieri. Dan anke jekk il-Prim Ministru din il-ġimgħa ma tax data jew dettalji meta se tibda din l-inkjesta. Fir-rapport ta' Ġunju l-Kunsill tal-Ewropa qal li din l-inkjesta għandha tissejjaħ fi żmien 3 xhur u 3 xhur jiskadu fis-26 ta' Settembru.